Mindu iktar minn sentejn ilu rifset f'pajjiżna l-Arriva minkejja dak kollu li kien jingħad taħt gvern nazzjonalista, it-trasport pubbliku qatt ma naqas mill-kontroversja. L-Arriva spiss kienet tissemma fl-aħbarijiet daqqa minħabba rotot, daqqa minħabba l-bendi basis, daqqa minħabba l-ineffiċjenzi fis-servizz u xi drabi minħabba l-kundizzjonijiet tal-impjegati tagħha. Issa riżulta li l-Arriva kienet għaddejja minn problemi finanzjarji kbar, bil-possibilità li kieku ma intervjenix il-gvern li l-ħaddiema tagħha kienu jispiċċaw bla xogħol u l-pajjiż kien jispiċċa bla trasport pubbliku. Barra minn hekk il-kuntratt li kien iffirma l-Gvern Nazzjonalista mal-kumpanija Arriva kien ifisser li n-nollijiet kienu se jolew. L-intervent tal-gvern li jibda jaħseb għal operatur ġdid fit-trasport pubbliku żgur li sar f'waqtu fl-interess tal-pubbliku in ġenerali. Isem l-Arriva huwa assoċjat ma' kontroversi oħra simili anke f'pajjiżi barranin bħal huwa r-Renju Unit. F'Middlesbrough membru parlamentari kritika l-Arriva li qed tabuża mill-poter tagħha fil-pjanijiet li għandha biex tnaqqas mis-servizz tagħha u li tolli t-tariffi. Rapporti oħra jgħidu li minn tmiem din il-ġimgħa stess b'effett immedjat Arriva se tkun qed tolli n-nollijiet ta' trasport pubbliku fir-reġjun tal-Grigal tal-Ingilterra. Fost il-kommenti fuq il-paġna Facebook tal-Arriva tar-reġjun kienu bosta il-kommenti negattivi. Fosthom li l-kwalità tas-servizz u l-indafa mhumiex ta' livell u saħansitra persuna qabbel il-vjaġġi mal-Arriva bħal dawra ġol magna tal-ħasil. Rapporti ieħor isostni li f'Wales 33 ħaddiem tal-Arriva ħadu sorpriża xejn sabiħa hekk kif tkeċċew minn xogħolhom 4 tim biss qabel il-miliet li għadda. U fl-isfond ta' dan kollu bil-kontroversi u l-problemi li ġor magħha l-Arriva, issa fl-Ingilterra nidiet inizjattiva fejn fost l-oħrajn tissuġġerixxi lil passiġġieri tagħha li għandhom jinżlu waqfa jew tnejn qabel id-destinazzjoni tagħhom u jimxuha biex skont il-kumpanija iżommu ruħhom fiżikament attivi. Tgħid inizjattiva bħal din tfisser li bl-Arriva jaqbillek? So let's start by flagging down that bus. Come on guys, really stretch out, work those muscles.